da, ne ja. Jake, am de flash iară. Zo, maș manezelși. O tahlilin maș bine. El. O mela mein, en tahlil. Il-flashing, il-flashing jaħdem bl-ilma, nsejna nsemmu. Taf li għamil jitfallu xaħġo fiħ bħal xieġebla jow frisku biex meħliġ daqsek. Tajba. Imma kemmu mantiki daw kitnej ġejjin bil-ġebla fil-flashing. Lara, tista' turina ftit kif jaħdem dal-flashing, please. Mela, ħaj, grazzi tal-li t-istaqsinna din il-mistoqsija, hija importanti ħafna. U għa prodott li jintuża ħafna fid-dar u importanti ħafna li kulħadd ikun jaf l-użu essenzjali tiegħu. Importanti l-ewwel nett huwa li kull flashing ikollu żewġ buttuni, ġifieri inti jkollok il-half flash u jkollok il-full flash. Il-half flash ovvjament il-kelma magħha għidtik nofs il-volum tal-flashing, ġifieri inti jekk ma tantx ikollok affarijiet tifflaxja, bażikament ikollok biss 4 litri eżempju jew 3 litri. Jekk ikollok bżonn il-full flash, ikollok bejn 6 litri u 8 litri. Issa, xi ħaġa oħra li hija importanti ħafna li ħafna nies ma jafux forsi huwa li il-makkinarju tal-ġoku l-flashing, bħal eżempju xi ħaġa bħal dan huwa li jgħidulu il-fill valve. Il-fill valve għax dan jaqbad mal-eng il-valve bażikament mas-supply tal-ilma li dieħel għal ġol flashing u minn hawnhekk tkun tista' tirregolaru kemm ħajintlilek il-flashing għal full flash. Ġifieri inti l-ewwel għandek il-liters hawnhekk ikunu jidhru wkoll mal-ġenb u skont kemm ikollok full flash, meta inti tirregola l-full flash, jagħmilek in-nofs għal half flash. Ġifieri xi ħaġa importanti ħafna biex inti jekk tista' tifranka żewġ litri ma' kull flashing qed tkun qed issalva ħafna ilma kuljum. Mela, ħanna raw, in pratika dak li kontu għet nispiega u mamaja, għajdin naftit, dan flashing u xek. Iva, mela, dan huwa flashing ta' ġoċxaft, ġifiri dan jitwaħħel jew ġoċi bacteris, jew ġoċi xaft, ġifiri għawnek fuq għara jkun għaw il-toilet. Bazikament li għandek li il-tank jista' jiġi regolat minn barra, ġifieri jekk inti għandek xi xaft b'xitieqa tista' tiftaħ mit-tieqa u tirregola l-flashing jew hekk qiegħed. Eżatt, hawnhekk għandek il-fill valve li inti tista' tirregola kemm trid li jintela t-tank innifsu, ġifieri għal full flash, ġifieri inti tirregola il-full flash, eżempju 6 jew 8 liters. Issa jekk ħatamlu 6, il-half flash ħajkun 3 liters, jekk ħatamlu 8, il-half flash ħajkun 4. U hawnhekk ħatara mal-ewwel li il-buttuna li jkollu l-klient fit-toilet sewwa għandek tista' tafas waħda mill-buttuni, eżempju għal-half flash. U jisna rajna li intela nofs il-barmin. Ekku, ekku, intela nofs il-barmin. Issa ħan għamlu għal-full flash. Sorry. Ħan ħallu jimtela. Issa, dik kienet il-half flash. Iva. U ħana mur full flash. Il-full flash, ekku. Tinduna anki l-ammont idum niżel iktar. U ovvjament intela kważi l-barmil kollu. Iġifieri, iva tagħmel differenza kbira. Jekk kulħadd jifflaxxja bej darbtej jew tliet darbiet kuljum. Mill-inqas. Minn tal-inqas u qegħdin familji eżempju ta' erba' hemm konsum kbir tal-ilma li ħafna nies ma jagħtux każu għax ma tantx jarawh nieżel. Għal eżempju tas-sink tara dak l-ilma d-dejja u fix-xawer tiġi iktar konxju, ma meta tara flashing li inti mhux qed tinduna kemm qed niżel ilma f'daqqa, ħafna nies hemm tendenza li ma jagħtux każ kemm qed jaħlu ilma. Aħsbu ħad tifrankaw u ħalli nsalvaw il-pjaneta.